Li maħniex qed ngħixu f'pajjiż normali issa tikkonfermah ukoll il-Kummissjoni Venezja. Ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja huwa kundanna ċara fuq il-Gvern ta' Joseph Muscat minn istituzzjoni internazzjonali oħra. Il-Gvern iżda darb'oħra qiegħed jipprova jdawwar din il-kundanna f'ċertifikat ta' best practice. Dan sostnih il-Partit Nazzjonalista wara l-pubblikazzjoni ta' rapporti ibes tal-Kummissjoni Venezja dwar id-demokrazija u l-governanza f'pajjiżna. Fis-stqarrija ntqal il-Kummissjoni Venezja hija ċarissima dwar kif il-Gvern qed jaħtaf il-poter minn idej l-istituzzjonijiet. Għaldaqstant il-Prim Ministru jrid jibqa' jwettaq ir-riformi u jneħħi l-poteri li minnhom abbuża fuq l-awtonomija tal-istituzzjonijiet. L-irwol tagħhom huwa li jiddefendu lill-poplu. Dan wara li r-rapport tal-Kummissjoni Venezja ikkonkluda li jeħtieġ ferm aktar checks and balances fil-Gvern. Il-konklużjonijiet tal-Kummissjoni Venezja li hija magħmula minn esperti legali tal-Kunsill tal-Ewropa juru fejn huma xquq li minnhom qed jabbuża l-Gvern Laburista bil-ħatrit li qed jagħmel il-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan meta f'karigi sensittivi jintażlu persuni li kienu jimmilitaw jew li huma qrib tal-Partit Laburista u jispiċċaw jitwarbu persuni li jkunu fit for purpose. L-istqarrija tkompli tgħid li għalhekk jeħtieġ li nagħmlu eżami tal-istituzzjonijiet tagħna sabiex verament insaħħu d-demokrazija u r-reputazzjoni ta' Malta. L-istqarrija tgħid li l-konklużjonijiet tal-Kummissjoni Venezja huma ċari u simili għal dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li l-Prim Ministru qed jaħtaf il-poter mill-istituzzjonijiet, jikkontrollhom u jxekkel l-awtonomija tagħhom b'detriment tas-sadna ta' dritt. Il-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li jekk verament Joseph Muscat għandu għall-qalbu l-ħarsien tas-sadna ta' dritt u r-reputazzjoni ta' pajjiżna għandu jwettaq minnu fih dak li qed tissuġġerixxi l-Kummissjoni Venezja. Jiġifieri li l-imħalfin u l-maġistrati jiġu maħtura b'metodu li jkun tassew indipendenti, li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jitneħħewlu rwoli doppji li għandu u jitwaqqaf uffiċċju ta' Prosekutur Ġenerali. Li l-President ma jibqax jagħmel kollox fuq parir tal-Prim Ministru imma jingħata rwol proprju tiegħu, jiġifieri li jara li l-Gvern ikun ikkontrollat meta jabbuża u li jissaħħaħ ir-rwol tad-deputati parlamentari u li d-deputati tan-naħa tal-Gvern ma jkunux mixtrijin b'ħatrit pubbliċi u li l-Prim Ministru ma jibqax jaħtar lil kulħadd u li jkun hemm kontrolli speċjali fuq il-positions of trust. L-istqarrija tgħid li kienu gvernijiet nazzjonalista li waqfu l-istituzzjonijiet f'Malta u saħħew il-ħidma demokratika tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista huwa gburi li waqqaf dawn l-istituzzjonijiet li sfortunatament fil-preżent jinsabu maħkuma mill-Gvern u mhux qed jitħallew jiffunzjonaw. Aktar minn qatt qabel qed tinħassir ħtieġa li jkun hawn bidla fil-ħidma tal-istituzzjonijiet sabiex titħares it-trasparenza u tissaħħaħ il-meritokrazija u l-mekkaniżmu kontra l-korruzzjoni.